هيدلي jisser inkun dak li tixtieq bniedem li ser jgħinek u li vera duj fih imma xert li jinkun li kulħadd jixtieq xert li jisser ngħidlek anke inti sirt fih iva ċerta li ngħid jien ċerta li ngħid sakemm inti fhimni ser tgħid x'inhu jgħid ma insa li qalulek u ibqa' kun dak li jien u ser tinduna li kelli raġun meta tkun taf li kbirt lilek biss ser nafda na li mhux ser nafda l-ħadd għaliex dil-logħba vera naffa dejjem jiena ħatta na ninduna li żbaljajt għaliex kull tfajla jiena ħatta una żbaljajt naf li jistajt jien nitilqek imma hemmhekk bqajt u taf li jien xbajt għandi raġun għax naf kemm jien waqajt kemm jien weġġajt ma nafx jien stess ksirt il-kelma tal-għax li żbalji l-istess u nixtieq inkun naf għalfejn danek għalfejn dan hejli jisser inkun dak li tixtieq bniedem li ser jgħinek u li vera duj fih imma xert li jinkun li kulħadd jixtieq xert li jisser ngħidlek anke inti sirt fih iva ċerta li ngħid jien ċerta li ngħid sakemm inti fhimni ser tgħid x'inhu jgħid ma insa li qalulek u ibqa' kun dak li jien u ser tinduna li kelli raġun meta tkun taf li kbirt ħajjek nikteb dawn id-diski vera fuq l-imħabba niftakar fl-aħħar tal-ġurnata li l-passat għadda na għax li jipprova u nissuni dak li vera ġaħra din il-logħba naffa na u kemm il-darba weġġajt u kemm il-darba jieqlajt u kemm il-darba ħassejt li ħadd ma vera bata nixtieq jien iżommok għax lilek inħobb li marret il-ħadd lejlek biss irrid noqgħod għax kemm jien weġġajt ma nafx jien stess irrid tfajla waħda ħalli nsib is-suċċess hejli jisser inkun dak li tixtieq bniedem li ser jgħinek u li vera duj fih imma xert li jinkun li kulħadd jixtieq xert li jisser ngħidlek anke inti sirt fih iva ċerta li